infetħu l-applikazzjonijiet tal-Fond ta' Koproduzzjoni fl-Industrija tal-Films. Fond ta' Miljun Ewro li għandu lan li kumpaniji lokali jkunu jistgħu jaħdmu ma' kumpaniji internazzjonali biex flimkien jagħmlu produzzjonijiet internazzjonali. Din hija waħda mid-diversi inizjattivi li qed jittieħdu mill-Kummissjoni Nazzjonali tal-Films bilan li l-industrija indiġena tal-films f'pajjiżna terġa' tingħata il-ħajja. Tant li llum l-industrija indiġena tal-films hija parti mill-Istrateġija Nazzjonali dwar l-Industrija. Fil-Parlament il-Ministru Edward Lewis spjega li issa l-appoġġ li qed jingħata ivarja minn taħriġ għal għajnuna finanzjarja. Iżda l-Fond ta' Koproduzzjoni mhuwiex l-unika wieħed. Il-Malta Film Fund se tagħti għajnuna ta' 250,000 euro li jissarfu f'opportunità lill-artisti biex jipproduċu film tagħhom. Tul is-sentejn li għaddew il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Films investit iktar minn 800,000 euro minn fondi Ewropej sabiex iżjed nies ikunu mħarġa f'din l-industrija. Saru korsijiet kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex, filwaqt li film partikolari taċ-ċans lil bosta jitħarġu ma' film London. Minn dak prattiku għal dak teoretiku. F'dawn l-aħħar sentejn kien iffirmat ftehim ta' kooperazzjoni mal-EMCAS u l-Università li wassal fost oħrajn biex wieħed jikseb masters f'din l-industrija.